F'diskors ta' madwar siegħa, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi għamel ħin twil jitkellem f'ħafna dettall dwar dak li ġara f'pajjiżna aktar minn 25 sen ilu. Fl-istess ħin iżda ma semma xejn dwar l-aktar problemi serji li qed jolqtu lill-poplu Malti llum. Fosthom il-kontijiet tad-dawl l-ilma, l-għoli tal-ħajja u ir-riforma tat-trasport Pubbliku. Minkejja dan il-Prim Ministru appella biex min issa l-qudiem in-nies jibdew jiġġudikaw fuq kejl ieħor. U l-frażi tiegħi iġġudikawna mhux biss dak li ngħidu imma b'dak li nagħmlu. Illum irid inżidilha biċ-ċoħra. Iġġudikawna mhux biss dak li ngħidu. U lanqas b'dak li nagħmlu, imma ġġudikawna bir-riżultati ukoll, hej. Minkejja li f'dan il-baġit il-gvern reġa' ma wettax li kbar weda ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali dik ta' tnaqqis fl-income tax, Lawrence Gonzi saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa partit onest. Patti chjari, amiċizzja lunga. Patti chjari, amiċizzja lunga. Fil-jiem li għaddew, Lawrence Gonzi ġġustifika l-fatt li ma wettax il-weda tiegħu dwar l-income tax minħabba l-maltemp ekonomiku. Feluq il-Kunsill Ġenerali il-Prim Ministru bassar li għażmien li ġej, pajjiżna ser isib mawiċċu aktar maltemp. Aħna maħniex qed ngħidu li ġej it-temp sabiħ. Aħna qed ngħidu li ġej il-maltemp. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru ddefenda wkoll l-operat tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS immexxija minn Natalino Fenek.